Wara li nhar it-tnejn tħabbar il-budget tal-2016, il-Partit Nazzjonalista għal diversi drabi tkellem b'mod negattiv dwar ir-ross fil-prezzijiet tal-fuel u l-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Waqt dibattitu fuq il-programm Realtà, id-Deputat Nazzjonalista Kristi De Bono irrepetiet li għandhom jorsu t-tariffi tad-dawl u l-ilma anki jekk qabel l-elezzjoni kienet semmen li mhux possibbli. Intom qed tgħidu li l-kontijiet tad-dawl u tal-ma kellhom jorsu iktar milli raħħashom. Sewwa, kemm kellhom jorsu iktar? 30% żgur. 30% iktar milli tiġa huma. 30%. Kemm kien ħadd iswadi? Għamlu intom xogħol. Iktar minn hekk meta mistoqsija jekk Gvern Nazzjonalista jraħħax il-kontijiet bi 30% oħra, De Bono wieġbet hekk. Jekk il-prezzijiet jibqgħu kif huma, ikun hemm Gvern Nazzjonalista l-elezzjoni ġenerali ġejja, lest li tgħidilna li l-Gvern iraħħsu b'dak il-30%? Jiena mhux ħankun la preżuntuża. U laqas ħanagħmel wedit firħa kif għamel Partit Laburista. Sansitra titfal balun f'saqajn il-Gvern ta' Joseph Muscat li fi kliema qed jiġih kollox tajjeb. Palissa, everything is in Joseph Muscat's favor as a government. Kif imwiet fil-manifest elettorali, il-Gvern raħħas il-kontijiet tad-dawl u l-ilma b'25% għal-familji u n-negozji. Dan minkejja li l-Malta kienet f'xifer ta' falliment bi 800 miljun euro dejn. F'konfużjoni ta' diskors, id-Deputat Nazzjonalista merit il-fatti u implikat li l-kontijiet mhux vera raħsu, għalkemm ma damitx ma qalet li raħsu bis-saħħa tal-Partit Nazzjonalista. Jekk raħas, jekk hemm recording issa mill-ewwel sonara jingħad jekk raħas għal għandu dubju tiegħi kemm vera raħas hekk tkellimt, żgur huwa grazzi għal BWSC. Mela x'inhu għall-Partit Nazzjonalista. Mhux ovvjament. B'referenza għal prezzijiet tal-petrol u d-diesel li f'Jannar se jorħsu għad-9 darba konsekuttiva bit-3 u 4 ċentesmi rispettivament, Kristi De Bono kienet pronta ssejjaħ għal roħs ta' 35 ċentesmu. Iżda mbagħad ma kellix spjega għal kif waslu għal din iċ-ċifra. Din proposta li tgħidu li ħadd traħħas 35 ċentesmu. Tista' tgħidilna kemm ħadd tiġi swija u jekk intom x'ħadd twettquha kieku tkunu fil-gvern. Jien naħseb issa ħankun onesta, Silvio, żgur ma tipprendux li mill-Partit Nazzjonalista jagħmel ukoll il-costings ta' kull Mela minna kienu jippretenduha minn għandhom li.